Flaħħar 24 sija l-pandemija ħazdet il-ħajja ta' persuna uħra. Dan tħabbar mil-Ministeru għas-Saxha fejn ġispiegat li bejn 2 u 3 til-fetħajja ta' mara ta' 70 sena waqt li kienet pozittiva għal-Covid-19. Dan ifisser li b'kollox mill-bidu tal-pandemija dan il-virus ħasat il-ħajja ta' 593 persuna. Fl-aħħar 24 sijan tant pajizna reġistra 122 każ ġdid, dan fil-waqt li fiqu 184 persuna, sabiex bek il-każi attivi se jammontaw għal-1565. 52 persuna jinsabu rikoverati l-Isptar Mater Dei bi 3 pazjenti qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva.